L-Europarlamentari Marlene Mizzi ħatret bħala rapporter fuq rapport dwar l-armonizzazzjoni tar-regoli Ewropej għall-Intrapriżi. Dan huwa rapport kontroversjali tal-Kumitat tas-suq intern il-ħarsien tal-Konsumatur l-IMCO. Lan tar-rapport hu biex ikun hemm konformità fir-regoli Ewropej b'mod li jkun aktar faċli biex kumpaniji jaqsmu l-fruntiera lejn stati membri oħra. Wa diskussjoni intensiva fl-IMCO, Mizzi u l-Kummissjoni Ewropea qasmu l-ewwel femiet dwar is-suġġett. Din id-diskussjoni ta' tbidu għall-proċess ta' negozjati twal u diffiċli biex tinsab pożizzjoni komuni. Mizzi wissiet li l-proposta tal-Kummissjoni kif inhi tinvolvi riski potenzjali għat-ħaddim tas-suq intern u għall-interess tal-kredituri, il-konsumaturi u l-impjegati. Fil-fatt trade unions madwar l-Ewropa qed jinkwetaw li l-proposta tal-Kummissjoni se tiġġenera tħassib fuq evażjoni fiskali, drittijiet tal-ħaddiema u l-governanza korporattiva sostenibbli. Mizzi temmet tgħid li fil-waqt li tinkoraġixxi attivitajiet għall-bosta negozji se żomm moħħha miftuħ dwar din il-proposta sabiex ikun żgurat illi kwalunkwe leġiżlazzjoni ġdida tkun taġid u li ma tagħmel ebda ħsara lill-partijiet interessati.